Senilu l-poplu għażel l-Malta fl-imkien għal-futur sabiħ. Għażel l-proposta li resta Robert Abela f'isem il-Partit Laburista. L-proposta kostitu li bdew jissarfu f'elf kisba. U dim l-akbar mandat li ngħata mill-poplu, il-Mexxej Laburista rimarka dwar il-bżonn ta' iżjed umiltà għax il-vuċi tal-poplu poġġi fuq il-Gvern elett iżjed responsabilità. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk alla jgħin. Il-ġurament li ħaq quddiem il-poplu kollu kien ifisser iżjed ħidma. Ħatar kabinet magħmul minn persuni b'esperjenza u oħrajn żgħażagħ bosta u ċuħ ġodda u iktar rappreżentanza tan-nisa fil-fer eżekuttiva tal-pajjiż. L-isfidi kienu hemm, iżda Robert Abela fit-tmun qatt ma għotor quddiemhom. L-esperjenza tal-pandemija komplitu l-gvern li jinvesti fin-nies u jinċentiva n-negozji. Quddiem l-impatt tal-gwerra fl-Ukrajna u l-kriżi fil-qasam tal-enerġija li ġabet pajjiżi Ewropej oħra rkub tiegħhom u pajjiżi ġirien summati bil-prezzijiet għoljin tal-fjuwil. Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ħad deċiżjonijiet strateġiċi ta' kuljum biex jibqa' jagħti ċertezza u l-istabbiltà. L-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil li bihom pajjiżna rażżan ir-rata tal-inflazzjoni li tibqa' xorta waħda sfida ewlenija. Fil-qasam soċjali l-gvern kompla jinvesti bl-akbar nefqiet. Żied oħra lill-pensjonanti, lill-familji bil-Children's Allowance, ċekk ieħor ta' rifużjoni tat-taxxa u ddaħħal mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Apparti l-kumpens tas-soltu għall-għoli tal-ħajja, il-kola. Dan flimkien mal-għotja ta' 10,000 euro għal-first-time buyers weda ewlenija oħra weta. Fl-aspett ambientali beda l-akbar investiment fis-settur li qatt sar fl-istorja ta' pajjiżna. Bil-ħolqien ta' Project Green dejna naraw iżjed spazju ħodor isiru realtà. Rajna benajsa spazju ieħor da' żewġ grounds tal-futbol biex igawduh il-familji. Assistejna għall-art ta' żon ortinata lura lill-poplu. Waslu inċentivi għall-operat sostenibbli mill-kumpaniji. Irċevejna l-akbar inċentivi li laħqu sa 12,000 euro għal xiri ta' vetturi elettriċi u trasport pubbliku sar b'xejn għal kulħadd. F'sena mill-ewwel mandat ta' Robert Abela waslet l-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej għal pajjiżna wara negozjati intensivi li mexxihom Dr. Abela nnifsu f'isem pajjiżu. Fondi Ewropej u allokazzjoni mill-pjan ta' rkupru reżiljenza li waslu wkoll b'riżultat ta' riformi li kompla jagħmel il-gvern billi ssaħħaħ il-ħafna tajjeb li sar u indirizza fejn meħtieġ. Fostom irnexxielu jneħħel il-Malta mill-lista l-griża u Malta ġiet meqjusa bħala eżempju ta' suċċess. And we recognize the reforms put forward to strengthen the fight against corruption and the increase of the independence of the judiciary. All this is just the beginning. Malta is set to receive nearly 260 million euros to roll out reforms and to get investments. So keep up the good work, Malta. Il-riformi kbar li saru f'sena komplew jaħsbu f'kulħadd, anki f'dawk li qajla kellhom vuċi fosthom persuni li xtaqgħu jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. U għalhekk ir-riforma fil-liġi tal-IVF, l-introduzzjoni tal-femiċidu fil-kodiċi kriminali u anki l-preżentazzjoni ta' emenda legali li biha jiġu protetti l-professjonistu l-om f'każ ta' periklu serju għal saħħet u ħajjet il-mara waqt komplikazzjoni medika fit-tqala. Riformi oħra notevoli kienu dawk fis-settur tal-agrikoltura, favur il-bdiewa u prezz iżjed ġost tas-sidien dik magħrufa bħala riforma tal-qbiela, flimkien mal-preżentazzjoni għall-konsultazzjoni għar-riforma tal-kostruzzjoni li se tirregola iżjed l-operat tal-kontratturi. Robert Abela, Prim Ministru ta' Malta li stabbilixxa ruħu wkoll fil-fora internazzjonali, anki waqt li Malta bdiet tokkupa siġġu fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti u li jagħmel dikjarazzjonijiet importanti fin-Nazzjonijiet Uniti fin-New York u f'Sharm el-Sheikh fl-Eġittu waqt il-COP 27. Dr. Abela, il-Prim Ministru li l-messaġġ ta' sosten lin-nies waslu kull imkien anki mal-mexxejja Ewropej fi Brussell waqt li l-gvern tiegħu kiseb derogi importanti biex l-operat tal-enerġija f'Malta baqgħet dej mingħajr xkiel. Pass notevoli li fisser ħafna, speċjalment għall-manifattura u l-kompetittività ta' pajjiżna. Pajjiżna li baqa' jattira investiment fosthom dak multimiljunarju minn Ryanair, komplew jinħolqu aktar xogħlijiet ta' kwalità li dwarhom jitkellmu fid-dettall l-Aġenziji Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu. Li l-inmilej plasu d-bassir pożittiv għat-kabir ekonomiku wieħed wara l-ieħor, pajjiżna reġistra l-inqas rata ta' qgħad fl-istorja. Senilu l-poplu rid ikompli jimxi l-qudiem. Sena wara,
jib qalaċ għal iżjed bidliet, għal iżjed sfidi kontra l-status quo u għal iżjed ħidma favur Malta. Futur sabiħ għal-pajjiżna, għax għandna fiduċja f'pajjiżna, għax għandna fiduċja fikom!